Il-prosekuzzjoni indirizzat lil ġurati fil-ġuri ta' Bojan Xmelik mixli bil-qtil tal-imprenditur Hugo Ketkuti. L-avukat Kevin Valletta qal li Ketkuti ma mietx minħabba infezzjoni fid-dem. L-avukat Valletta qal li l-akkużat ta' żewġ daqqiet ta' sikkina f'temp ta' sekonda lil Hugo Ketkuti, però skont id-difiża mhux biex joqtlu. Kompla jgħid li anke jekk il-qtil ma kienx intenzjonat, xorta waħda aġixxa bla doċ u indifferenti jekk Ketkuti imutx jew le. Ġuvni ta' 21 sena nata sentenza ta' 3 snin probation wara li ammetta li seraq armi ta' airsoft u anke munizzjoni minn ħanut fil-Fgura. Id-difiża talbet lil qorti perseduta mill-Maġistrat Charmaine Gallia biex l-akkużat ma jingħatax sentenza ta' priġunerija imma gwida minn uffiċjal ta' probation. Hekk kif il-ġuvni m'għandux vizzi, iżda bżonn ta' gwida biex ifittex xogħol u għajnuna relatata. Il-prosekuzzjoni m'oġġezzjonax. 4 irġiel, 2 mis-Senegal, raġel mill-Mali u ieħor mill-Kosta tal-Livorju ingħataw sentenzi sospiżi wara li ammettew li bijaw oġġetti tad-ditta mhux oriġinali fuq il-monti f'Marsa Xlok u mingħajr liċenzja. Abdoulaye Diop, Senegalista ta' 31 sena li għandu karta tal-identità Taljana, ingħata sentenza ta' 6 xhur ħabs sospiżi għal sena u multat 120 euro. Modulu ta' 53 sena li huwa wkoll mis-Senegal u li għandu permess ta' residenza Taljana weħel 10 xhur ħabs sospiżi għal 3 snin u multat 500 euro. Mamadou Sis ta' 45 sena mill-Kosta tal-Livorju li wkoll għandu karta tal-identità Taljana inbagħat 6 xhur ħabs sospiżi għal sena filwaqt li ġie multat 120 euro. Kadem Mbej mill-Mali b'karta tal-identità Maltija ingħatat minn xhur priġunerija sospiżi għal 4 snin u multat 300 euro.